Il-Kummissjoni Ewropea neħħiet l-immunità ta' Giovanni Kessler, il-kap tal-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea kontra l-Frodi l-Olaf. Skont rapporti fi Brussell dan ifisser li Kessler jista' jiffaċċja l-mistoqsijiet u l-interrogazzjoni tal-prosekutur tal-Belġju brabta mal-investigazzjoni fil-każ John Dalli. Investigazzjoni li kienet waslet għar riżenja tal-eks Kummissarju Ewropew għas-Saħħa Dalli fl-2012. Kessler jista' jkun infittex mill-prosekutur tal-Belġju dwar il-mod kif irrikordjaw kiseb it-tarif fil-każ ta' John Dalli. Skont rapport fil-ġurnal awtorevoli New Europe, id-deċiżjoni ttieħdet fl-aqgħa restritta tal-Kulleġġ tal-Kummissarji għalkemm il-Kummissjoni Ewropea għadet lura milli tikkonferma l-aħbar. Fil-fatt ma tat l-ebda kummenti. Kien irrappurtat il-Kummissjoni Ewropea kellha l-ewwel talba biex tneħħi l-immunità ta' Kessler f'Diċembru tal-2014. Intqal li konsegwenza ta' hekk fil-Kummissjoni Ewropea u l-uffiċini tal-Olaf kienu ilhom għaddejjin it-taħdidiet fejn saħansitra kien hemm mumenti fejn intqal li jekk Kessler jirreżenja u jieħu pożizzjoni oħra titħallilu l-immunità. Li hu żgur li jekk din id-deċiżjoni tkun ikkonfermata tintlaqa' tajjeb minn diversi membri tal-Parlament Ewropew li huma kritiċi ħafna ta' kif Kessler, deskritt minn John Dalli bħala ħabib ta' Simon Busuttil, imexxi l-Olaf.